Faċli naqraw fil-Salmi diskors bħal dan. Il-mulej għar-raj tiegħi xejn ma jħossni. U jmidni f'merata ħatru ħdejn il-mijiet ta' serħana mexxini. U jaħyi lil ruħi fil-modijiet tas-sewwa jmexxini minħabba ismu. Però s-Salmi fihom wisq aktar minn hekk. Illum rridu nittrattaw, jew nibdew nittrattaw, possibilment l-aktar għadma iebsa fil-ktieb tas-Salmi. ċertu porzjonijiet fis-Salmi li anke jiskandalizzaw imqar il-Kristjani, imqar il-dixxipli ta' Ġesu li forsi għadhom mhumiex imħarġin biżżejjed fil-mogħdija tas-sewwa u allura meta jiltaqgħu ma' dawn il-passi forsi jitfixklu. U għalhekk tajjeb illi aħna nkunu preparati ħalli kif aħna qegħdin induru għal dan il-ktieb tas-Salmi u naħbuh fi qlubna ma jiġrilniex illi inwarbuh minħabba forsi diffikultà jew ostaklu illi ma jkollniex tweġiba għalih. Qiegħed nirreferi għas-Salmi imprekatorji. X'inhuma dawn? Hemm Salmi messjaniċi, Salmi ta' tifħir, Salmi ta' telat, Salmi rjali, però hemm ukoll Salmi imprekatorji jew għall-inqas partijiet minn diversi Salmi fejn l-awtur jixtieq u jitlob lill-Alla biex jisħet il-ledewwa tiegħu. U din qed ixxokkjana għaliex l-ewwel nett mill-ewwel niftakru li aħna l-ledewwa tagħna għandna nħobbuhom u nitolbu għalihom. U frattant mhux darba jew tnejn mhix xi ħaġa rari din fil-ktieb tas-Salmi li niltaqgħu ma' dawn l-espressjonijiet imprekatorji, għalhekk insejħulhom Salmi imprekatorji. Imprekazzjone bit-Taljan tfisser saħta maledizzjoni. U allura Salmi imprekatorji jirreferuna għal dawk is-Salmi fejn l-awtur b'xi mod jew ieħor b'lingwaġġ poetiku ħafna drabi jitlob lill-Alla biex jisħet u jikkundanna lill-ledewwa tiegħu. Huwa diskors primittiv dan illi ovvjament imbagħad aħna tallimna aħjar minn hekk u allura forsi David u l-awtur l-oħra żbaljaw meta kitbu hekk, ċertament li le. Għaliex l-Apostol Pawlu jgħidilna li kull ma nkiteb fl-modi nkiteb għal faraġġ u l-inkoraġġiment tagħna. Jiġifieri l-Iskrittura kollha hija ispirata minn Alla. Anke dawk il-passi li forsi nsibuhom diffiċli jew imorru kontra l-vina tal-ħsibijiet tagħna. U għalhekk irridu nkunu qalbna miftuħa biex naraw propjament hawnhekk David qiegħed jgħid xi tfisser meta lill-Alla jitolbu biex jisħet il-ledewwa tiegħu. Ħantikom eżempju wieħed Salm 35 vers 4 fejn jgħid ħajtħawdu jaqgħu fil-għajb dawk li qegħdin wara ruħi. Ħajerġgħu lura mifxula dawk li jaħsbu kif jagħmlu lid-deni. Ħajkunu bħal karfa imtajra mir-riħ u ħalli l-anġlu tal-mulej isuqhom. Ħadd tkun it-triq tagħhom imdallma u tiżloq u l-anġlu tal-mulej isuqhom. Għax għal xejn b'xejn nasbuli x-xibka tagħhom f'ħofra u għal xejn ħaffru biex ineħħuli ħajti. Ħataqa' fuqhom irda għall-arrieda u ħajinqabdu fix-xibka li nasbu. Ħajaqgħu fil-qirda li lestewli. Imbagħad naħseb li l-aktar salm qawwi bl-imprekazzjoni tiegħu huwa Salm 69. Naqralkom pass ċkejken minnu minn vers 22 quddiem. Ħalli l-mejda tagħhom issir nassa qudiemhom u dak li kellu jkun għal ġid tagħhom ħassir nassa għalihom. Ħajiddallmu għajnihom biex ma jarawx. U għamel li ġenbejhom il-ħin kollu jirtodu. Itfa' d-dgħadija tiegħek fuqhom u ħalli l-għada b'imħeġġeġ tiegħek jaħkimhom. Ħassir ħerba l-amara tagħhom u ħalli ħadd ma jagħmar fit-tinet tagħhom. Għax huma jippersegwitaw lil min int sawwat u jxandu l-uġigħ ta' dawk li int idrabt. Hawnhekk l-awtur huwa miġugħ u mqanqal
huwa emozzjonat u jduli Alla biex iva jivvindikah, biex Alla jagħmel ġudizzju mill-edewa tiegħu. Għalhekk insejħulhom salmi imprekatorji. Dal-lingwaġġ ċertament jgħodd ukoll għalina. Jgħodd ukoll għalina. Għalkemm forsi ma tantx nisimgħu tagħlim fuq hekk, frattant ikun ta' dannu għalina jekk aħna inwarbuh bħalli kieku dawn li għadni kif qrajtilkom mhuwiex fl-Iskrittura. Qiegħed fl-Iskrittura u jeħtieġ nifhmuh, napprezzawh, nemmnuh u ngħixuh. Hawnhekk David u oħrajn li jesprimu dan it-tip ta' talb qawwi għal ġudizzju fir-realtà qegħdin jesprimu t-tferrieħ ta' qalb provokata mill-ħażen. David huwa tant imdejjaq u tant infoskat bil-ħażen illi ġustament jirrabja u iva flok ma jpattija lilhom jitlob il-Alla biex jindaħlu. U dik hija l-mogħdija tal-fidi. Illi flok ma nieħdu l-ġustizzja f'idejna u nagħmlu vendetta minn dawk li għamlulna l-ħsara, ħa nitolbu lill-Alla biex jitħallas minnhom hu. Dawn huma nies li huma żelużi għal Alla u għall-ġustizzja tiegħu. U għalhekk forsi dan il-diskors jiżgarra llum il-ġurnata. Forsi għaliex maħniex daqshekk żelużi u mħeġġin għall-unur tagħna. Tad-diskors huwa xira għal kollox fuq fom Sidna Ġesu. L-aħħar darba għal darb'oħra ikkonfermajna li fis-Salmi Ġesu jitkellem. Mhux sempliċement David li qed jgħid dad-diskors, huwa Kristu li qed jgħid dad-diskors ta' imprekazzjoni. Ġesu li huwa l-imħallef ġust. Ġesu li qed jasal dak il-jum meta l-ħżiena jgħidilhom tbedu minni, intom li tagħmlu l-ħażen. Tbedu minni ja misħutin fin-nar ta' dejjem ippreparat għax-xitan u l-anġli ħżiena tiegħu. Tbedu minni ja misħutin. L-istess diskors li nsibu fil-ktieb tas-Salmi. Ġesu huwa l-imħallef suprem, l-imħallef ġust li kapaċi jippronunzja l-kundanna fuq il-ħżiena. Difatti, imqar matul il-ministeru tiegħu. Ġesu darba minnhom idur b'soba fuq il-bliet li tant għamel mirakli fihom u huma baqgħu mingħajr indiema. Bada ċanfar il-bliet fejn ħafna mill-imejl kbar tiegħu kienu saru. Għax ma nidmux, jaħasra għalik Korazajn. Jaħasra għalik Betsajda. Għax kieku f'Tir u Sidon saru l-imejjel kbar li saru fikhom żmien twil ilhom nidmu, lebsin xkora u mixutin fuq l-irmiet. Iżda jnidilkom ikun eħfef għal Tir u Sidon fjum il-ħaq milli għalikom. U int Kafarnahum, int li titolla sas-sema titniżżel fl-infern għax kieku l-emel kbar li saru fik, saru f'Sodoma, kienet tibqa' sal-lum. Ġesu hawnhekk qed jippronunzja kundanna fuq bliet li suppost għal privileġġi kbar li natawlhom ir-rispons xieraq tagħhom kellha tkun l-indiema. Ma baqgħu mwebsa kontra Ġesu u baqgħu ma stqarrewx bħala l-Messija. Ġesu ta' bilħaq talab għall dewa tiegħu. U jgħallem lilna l-istess biex nagħmlu hekk, biex għam nitolbu u nagħmlu l-ġid il dawk li persegwitawna. Però Ġesu mhux biss talab għall persekuturi tiegħu. Meta salbuh u dentluh ma salib, Ġesu għajet il-missier u qallu missier aħfrilhom għax ma jafux x'huma jagħmlu. Imma wkoll Ġesu jippronunzja saħta fuq dawk li jibqgħu impenitenti. U dan huwa l-messaġġ illi qegħdin jgħaddulna dawn is-salmi imprekatorji. Illi bħalma Ġesu huwa ħanin, il-ħnina tiegħu meta tiġi rroftata ma jibqa' xejn għalina ħlief ġudizzju. F'Mattew 23 Ġesu
idur fuq dawk in-nies il-mexxejja reliġjużi li baqgħu qiebsa kontra tiegħu sal-aħħar. U jibda jiddenunzjahom u jgħidilhom ipokriti u jippronunzja ġudizzju fuqhom. Jaħasra għalikom skribu Fariżej ipokriti għax tal u s-salta ta' smewwiet quddiem il-bnedmin għax intom stess ma titlux. U lanqas tħallu lil dawk li jkunu deħlin. Ħażin għalikom skribu Fariżej ipokriti għax tibilgħu id-djar tar-romol u b'turija tagħmlu talbiet twal għalhekk tieħdu l-akbar kundanna. U jispiċċa il-diskors tiegħu, diskors qalil billi jgħid ara darkom tibqalkom ħerba għax ngħidilkom ma tarawniex missa l-qudiem sa ma tgħidu mbierak dak li ġej f'isem il-Mulej. Ġesu wasal biex ikkundanna lil dawn in-nies li baqgħu bid-dikjarar edewwa tiegħu. U allura hawnhekk naraw verità importantissima. Ġesu irċieva kummissjoni mingħand il-Missier. Mhux biss biex ikun Salvatur, imma wkoll biex ikun l-imħallef tagħna. Ejjew naħsbu ftit l-aħwa. Ġesu ta' bilħaq huwa feddej potenti, u feddej mimli kumpassjoni, u feddej li waslilna il-ħniena ta' Alla. Ejjew nilqgħu dik il-ħniena. Jekk ma nilqgħuhiex, ma jkun fadal xejn għalina minn idejh ħlief is-saħta tiegħu. Bħala l-imħallef ġust li ma jkun jista' jagħmel xejn ħlief li jikkundanna lil dawk li jibqgħu imwebsa kontrih. Għalhekk irridu narfu l-Ġesu bħal mod tas-sew, bħala Salvatur imma wkoll bħala imħallef. Dawn huma ż-żewġ naħat tal-karattru medjatorjali tiegħu. Ġesu huwa l-medjatur. Ġesu huwa dak imqabbad mill-Missier biex iwassalna għand il-Missier jew inkella biex jikkundannana f'eżilju etern il-bogħod mill-Missier. Meta Ġesu ġabar fil-qosor il-ministeru tiegħu qabel mara l-Passjoni fiġ-Ġwann 12 jgħidilna propjament hekk. Min jemmen fija mhux fija jemmen imma f'min batni, u min jara lili jara l-min batni. Jiena ġej dawl fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Jekk xi ħadd jisma' kliemi u ma jemminx ma nagħmilx ġudizzju minnu. Għax ma ġejtx biex nagħmel ġudizzju mid-dinja, imma ġejt biex insalva lid-dinja. Min warrabni u ma jilqax kliemi għandu wieħed jagħmel ġudizzju minnu. Il-kliem li jingħad dan jagħmel ġudizzju minnu fl-aħħar jum. Iva, fl-ewwel miġja tiegħu Ġesu ġie bħala l-ħaruf. Il-ħaruf li kellu jingħata għal maħfra ta' dawk kollha li jemmnu fih. Tieni darba Ġesu ġej bħala liljun mit-tribù ta' Ġuda. Ġej bħala s-Sultan tas-Slat il-Imħallef Suprem tal-umanità kollha. Kif se jsibek? Kif se jsibek Ġesu biex jagħtik il-barka tiegħu jew is-saħħa tiegħu? Hemmhekk naraw allura kemm huma rilevanti, kemm jgħoddu għalina dawn is-salmi wkoll fejn nisimgħu dawn is-saħħtiet għax finalment huwa Ġesu Kristu illi jippronunzja is-sentenza tal-waħx fuq dawk kollha illi ma jkunux laqgħuh.